Oriġinarjament il-galleriji fil-kuntest Malti kienu magħmuli minn ġebel u miftuħin. L-aqwa eżempju u l-aktar komuni jinsabu l-Art u Raba Tawdes. Madankollu jistgħu jinstabu wkoll fi villaġġi medjevali. Talba najt niftakar Postok intejjem f'qalbi għaxa l-orbi puri bi F'kull sfida li nsib qudiemi il-preżenza tiegħek inħoss Dan li nagħmel l-aħjar għażla nagħda lilek aktar in-nofs Grazie.